3 ijiem oħra niċċelebraw il-miljiet u tal-waqt nagħtu bidu għal sena ġdida. Ħafna qed isegwu b'attenzjoni tbassir tat-temp sabiex ikunu jistgħu jippjanaw dawn il-ġranet ta' festi mal-familja u l-ħbieb. U skont l-aħħar tbassir l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed jindika li se jkollna temp kiesaħ għal dan iż-żmien tas-sena. Lejlet il-miliet mistenni jkun ftit imsaħħab, iżda minbassar l-ebda xita, kesħa ħafifa li tinħass matul il-biċċa l-kbira tal-ġurnata. Il-ħamis 25 ta' Diċembru, fjum il-miliet mistennija tkun l-aktar ġurnata kiesħa għal din il-ġimgħa, kondizzjonijiet instabbli u ħalbit ta' xita li lokalment jistgħu jkunu bir-rat. It-temperatura massima mistennija tilħaq 17 grad fi waqt l-anqas temperatura tinsa 11 grad, illi jfisser li xorta mhux se tkun kesħa eżaġerata fil-għaxijiet. Ir-riħ mistenni jkun ġej minn nofsinhar għal punent forza 4 sa 5 u aktar tard matul il-ġurnata jerġa' jonqos għal forza 4 matul il-jiem ta' qabel u wara l-miliet. It-tlieta għal-ġimgħa u s-sibt hemm possibilità ta' ħalbit ta' xita, temp li jibqa' kemm xejn kiesaħ u varjabbli, tipiku għal dan iż-żmien tas-sena. Minkejja l-kundizzjonijiet tat-temp dawn il-ġranet dejjem iġibu magħhom atmosfera mill-isbaħ u dawn il-jiem huwa ideali biex wieħed igawdi l-festi mdewwel mal-familja u n-nies qrib tiegħu.